Ftit ġimgħa oħra jkun fl-aqwa tiegħu il-qtuħ tal-għeneb midwieli madwar il-pajjiż u wara jibda l-proċess tal-isir tal-Inbid. U fil-waqt li dik it-taz-Inbid ħafna jħobbuha, oħrajn huma mħajra jkunu jafu l-proċess ta' kif isir. Fil-Kunsill Lokali taż-Żejtun qed jittella kors dwar kif isir l-inbid jew aħjar kif issir taz-Inbid tajba. U mhumiex wieħed jew tnejn li qed jattendu għalih kif spjega l-Kunsillier Għat-tieni sena li qed norganizzaw dan il-kors u pas-sena l-oħra kellna l-fuq minn 40 konkurrent li fil-fatt interessa ruħu. Bħala Kunsill Lokali taż-Żejtun aħna ta' kull sena norganizzaw il-kompetizzjoni tal-Inbid, fil-fatt għandna kemm organizzajna il-kompetizzjoni tal-Inbid fil-Ġunju li għadda, allura mbagħad l-interess ta' in-nies l-ewwel jagħmlu l-inbid, jiddaħħlu l-inbid tal-kompetizzjoni u mbagħad jiġu hawnhekk ukoll biex jaraw is-suġġerimenti tagħhom kif jistgħu jtejbu dak l-inbid li għamlu. It-teknika li biha jsir l-inbid evolviet u għaldaqstant permezz ta' dan il-kors wieħed iżomm ruħu aġġornat ma' l-iżviluppi fis-settur. Proċess li jinvolvi biex wieħed jagħmel l-inbid. Ħafna milli jiġu jkunu diġà qed jagħmlu l-inbid huma, però nibdew mill-bidunet ħalli dawk li jkunu għadhom qatt ma għamluh. Ikollhom idea ta' x'jinvolvi u kif isir. Ġifieri ħafna minnhom jiġu daw biex jimprovjaw it-techniques li huma jużaw, daw ħafna minnhom jużaw il-metodi li kienu jużaw missirijietna, jiġifieri da żmien issa għandna techniques li huma iktar moderni, għandna ħafna ndafa u hekk u nispjegaw dal-affarijiet. Il-kors jattira żgħażagħ, nisa u anke nies li ma jasrux l-inbid, iżda jixtiequ jaqtaw il-kurżità kif isir il-proċess. Iżda għal dawk li l-inbid diġà jasruh iservi wkoll biex ittejjeb il-prodott. Bdejt nasal l-inbid jisu 4 snin, 5 snin ilu. Tajjeb, u dejjem nesperimenta u nipprova ntejjeb l-inbid tiegħi. U daħħaltu l-kompetizzjoni. Sirt naf ukoll li se jorganizzaw daw il-courses tal-inbid u allura tħajjart ukoll ħan immeljorixxi il-prodott tiegħi. Tajjeb, għandi l-mara u tfal interessati wkoll, ġifieri ġew miegħi, jissapportjawni, tajjeb, u qed nieħu gost nattendi dan il-kors kif tasal l-inbid.